B'investiment ta' €1,000,000 fl-2017, l-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta ħawlet aktar minn 8,700 siġra indiġena fi 18 lokalità f'40 post differenti madwar Malta. Din l-inizjattiva hija parti minn investiment ambjentali li jinkludi wkoll programm fit-tul għal kura u t-tisqija ta' dawn is-siġar sakemm ikun żgurat li adattaw ruhom sew fl-ambjent ġdid tagħhom. L-Aġenzija qed taħdem ukoll biex matul din is-sena testendi dan il-programm billi tħawel aktar siġar finħawi oħra f'Malta. Rachel Power, rappreżentanta ta' Infrastruttura Malta, saħet kif fis-sena 2017 tħawlu aktar siġar milli kien pjanat. Ta' minn wieħed jinnota li l-figuri li aħna konna nipproġetta għal 2019 ġifri rinħawlu 6,700 siġra mhux tal-li l-ħaqnihom, il-miri tagħna mhux biss il-ħaqnihom, iżda wkoll irnexxinna nħawlu 2,000 siġra oħra. Fost is-siġar li tħawlu nsibu l-bruka, zebbu, ċipress, ġummar safrani, deru, ballud, snuber, riħan, ħarrub u għarar li hija s-siġra nazzjonali Maltija. Is-siġar tħawlu fil-lokalitajiet ta' Ħattart, Birkirkara, Birzebbuġa, Bormla, Ħaddingli, Ħalsafi, il-Karkara ħallu għal Marsal, Mostaq, l-Imsida, Naxxar, Pembroke, ħal-Ormi, Rabat, Santa Luċija, ħaż-Zebbuġ u ż-Żejtun. Intant fis-stqarrija l-Aġenzija qalet kif kull triq li qed tinbena mill-ġdid madwar Malta qed tiġi mżejna b'dawn is-siġar indiġeni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.